Illum nagħmlu l-festa ta' San Nikola ta' Valik u sħabu. Nikola u t-tliet sħabu huma fost il-158 Franġiskan li mietu marċi fl-art imqazza. Nikola twiled fl-1340 familja nobili u għanja fil-Kroazja u għanaqat mal-Franġiskani u nbat mad-Deodat ta' Rhodes biex jippritkaw fil-Bosnija. Fl-1384 huma marru l-art imqazza biex jagħmlu xi xogħol volontarju fil-missjoni. Huma ħadu ħsieb li jħarsu l-postijiet qaddisa. Ħadu ħsieb ukoll il-pellegrinaġġi Kristjani u waqt li kienu hemm studjaw l-Arbi. Fl-1391 Nikola, Deodat, Pietru ta' Narbon u Stefan ta' Kanaw iddeċidew li jieħdu azzjoni diretta għal konverżjoni tal-Musulmani. Fi-11 Novembru tal-1391 dammaru fil-moskeja enormi ta' Omar f'Ġerusalemm u talbu biex jitkellmu ma' Qadi, l-uffiċjal Musulman. Qari minn sqarrija ippreparata huma qalu li kulħadd għandu jaċċetta l-Evanġelju ta' Ġesu. Meta kienu ordnati biex jirtiraw lura id-dikjarazzjoni tagħhom huma ċaħdu. Wara swat u priġunerija, għatewlhom rashom quddiem folla kbira. Nikola u sħabu ġew ikkanonizzati fl-1970 u dawn huma l-uniċi Franġiskani martri fl-art imqazza li ġew ikkanonizzati.